Liġi li tmur kontra id-drittijiet tal-bniedem. Liġi fejn il-gvern innifsu qed jitlob iktar ħlas milli qed jitlob il-privat. Liġi fejn il-baġit allokat għas-sussidju tal-kera huwa wieħed baxx ħafna, fejn il-proċess ta' kif se jsir l-iskrutinju u l-valutazzjoni tal-proprjetà għadu mhux ċar. Dawn huma biss ftit mir-reazzjonijiet illi ħarġet l-Assoċjazzjoni Maltija tas-Sidien tal-Proprjetà wara l-Gvern ressaq il-liġi dwar il-kirjiet. Din l-assoċjazzjoni twaqfet ftit tal-ġimgħat ilu bilan li jkun hemm ġustizzja u bilanċ bejn id-drittijiet tas-sidien u min jikri. Affaċċat mill-mistoqsijiet ta' Net News dwar kritika illi kellu minn din l-assoċjazzjoni, il-Ministru Rodrik Galdes qal li l-Gvern se jibqa' dej b'din il-liġi għax fi kliem sempliċi ma tistax tikkuntenta lil kulħadd. Jiena perswas li ħafna mill-sidien laqgħu din ir-riforma. Ma jfissirx. Hemm ħafna rabja fih dokument, maqdru ħafna affarijiet fihom. Min irid il-postijiet lura għandu ċertament mhux ħajħu pjaċir bl-ebda riforma x'irid il-post lura. L-Oppożizzjoni resqet l-emendi tagħha għal dan l-abbozz li se emenda il-liġi tal-kirjiet, iżda l-Gvern Laburista għażel li bil-kemm jagħti każ dawn l-emendi u jibqa' dej bil-liġi kif proposta minnu.